David Spiteri ġinġel fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista biex jiltaqa' mal-eruq tal-Partit Nazzjonalista. Spiteri ġinġel huwa persuna prominenti fiċ-ċriki tal-Gvern huwa kellu fdat fidejh il-Kumitat dwar it-tibdil fil-klima li biddel il-liġi dwar l-emissjonijiet u mexxa l-Kumitat li tal-kuntratt kontroversjali lid-Daniżi. Fil-ġimgħat li għaddew tħabbar li Spiteri ġinġel ingħata kuntratt mal-kumpanija ta' Zarjan Vassallo bħala konsulent u issa qiegħed ukoll jiltaqa' mal-eruq nazzjonalisti. Il-laqa li kienet titratta l-pensjonijiet saret il-ġimgħa. Spiteri ġinġel huwa wkoll konsulent ta' Gonzi fuq il-pensjonijiet. Xrik interni fil-Partit Nazzjonalista mhumiex jifhmu r-raġuni għaliex l-esponenti tal-Gvern qed jibqgħu jiddefendu lil Spiteri ġinġel. Iżda fi snin li għaddew jidher li rabba ruq tajbin għaliex minbarra li ingħata karigi importanti huwa fdat internament fil-laqat mal-attivisti u kumitati tal-Partit Nazzjonalista. Il-laqa li kellha titratta l-pensjonijiet spiċċat f'waħda ta' politika partiġjana bil-Viċi Prim Ministru jitratta l-każ ta' Pawlu Borġolivier u l-inkwit f'Taslima fil-preżenza ta' David Spiteri ġinġel li llum huwa meqjus wieħed minn ta' ġewwa.